Għalfejn għamilli hekk lanqas biss nafu. Kienu dawn il-kliem li Hugo Ketkuti qal lil ħuħ kif sofra daqqiet sikina fl-istonku f'Paċeville dakinhar tal-ftuħ tal-istabbiliment il-ġdid tiegħu. Daqqiet li waslu biex 6 jiem wara tilef ħajtu. Fil-qorti bdiet il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-każ tal-qtil ta' Hugo Ketkuti fejn tressa s-serb ta' 35 sena Bojan Čmelik b'akkuża ġdida, dik ta' omiċidju volontarju. Quddiem il-Maġistrat Mersjan Farrugia taw ix-xhieda tagħhom hu l-vittma Isaac Ketkuti, il-Projects Manager ta' ditta Hugo's, tabib u kif ukoll 4 pulizija li kienu involuti fl-arrest. Fix-xhieda tagħhom Isaac Ketkuti hu l-vittma u Simon Attard, il-Projects Manager ta' ditta Hugo's, spjegaw kif huma flimkien ma' Hugo Ketkuti kienu qegħdin barra l-istabbiliment il-ġdid li kienu qegħdin iniedu Hugo's Seafood and Cocktails Bar, meta fħin minnhom raġel liebes imis blu u shorts ta' kulur ċar b'kappell ta' tibna għajjat lil Hugo Ketkuti mill-bogħod, fejn dan tal-aħħar kien se joħodlu bideh, meta allegatament dan ġibdu minn rasu bidu x-xellugija biex janqu fil-waqt li taħ żewġ daqqiet ta' sikkina bħeffa fl-istonku. Dak il-ħin l-akkużat telaq jiġri mit-taraġġ ta' Paċeville fid-direzzjoni ta' Spinola, fejn hu Hugo flimkien ma' xi persuni oħra baqgħu jiġru waraħ sal-limiti ta' Paċeville. Intqal li Hugo tieħed lejn l-emerġenza fl-isptar Mater Dei b'karozza privata. Skont ix-xhieda tal-5 pulizija huma waslu fuq il-post fejn seħħ l-attakk bis-sikkina l-ħabta tal-10:09 ta' filgħaxija. Hemmhekk huma tkellmu ma' Isaac Ketkuti li tom deskrizzjoni tal-aggressur. 3 pulizija tal-Assa ta' San Ġiljan marru jfittxu lill-aggressur max-xatt ta' Taslima fejn lemħu raġel suspettus jiġri fuq il-blat max-xatt. Dak il-ħin huma niżlu jfittxuh. Iżda r-raġel suspettus intefa' jistaħba ma' persuni li kienu qegħdin jagħmlu barbecue fuq il-blat u f'daqqa il-ħin telaq jiġri mill-post fejn irnexxielu jiżgiċċa mill-lajn tal-uffiċjali tal-pulizija. Aktar tard hekk kif kompliet it-tfittxija, żewġ pulizija mit-taqsima tal-Arajju lemħu raġel arqan miexi fi triq sekondarja ta' triq Rudolfu. Baqgħu jsegwuh fil-karozza sakemm pruvaw waqfuh fi triq Sant'Elena. Dak il-ħin, il-pulizija tal-Arajju qalu li huma taw l-avviż lil Bojan Čmelik biex jieqaf, iżda dan beda jaqbad xi ħaġa jibsa minn taħt il-qmis li kienet marbuta ma' qaddu filwaqt li kompla għaddej biex jagħti s-salt lill-pulizija. Il-pulizija tal-Arajju qalu li dak il-ħin huma sparaw taser gun fid-direzzjoni ta' Bojan Čmelik, iżda r-raġel Serb baqa' jipprova jagħti daqqiet bil-pon u bis-sieq lill-pulizija sakemm għat-tieni darba reġgħu użaw it-taser gun u rnexxielhom jimmanettjaw lir-raġel Serb. Kif saret it-tfittxija fuq il-persuna ta' Bojan Čmelik instab li kellu sikkina f'pocket marbuta ma' qaddu moħbija taħt il-qmis. Wara, il-pulizija ħadet lil Bojan Čmelik lejn l-Assa tal-Pulizija ta' San Ġiljan fejn dan tal-aħħar ta' dettalji tiegħu iżda żied li mhux se jitkellem aktar ħlief fil-qorti. Fix-xhieda, il-pulizija qalet ukoll li l-għada li seħħ l-attakk fuq Hugo Ketkuti huma marru jkellmu lil ħu l-akkużat Adam Milic li kien qiegħed xogħol f'kafetterija max-xatt ta' Taslima. Għall-mistoqsijiet tal-pulizija, hu Bojan Čmelik qal li għalkemm huma jgħixu flimkien ilhom ma jitkellmu għal dawn l-aħħar 6 xhur u żied li f'dan l-istess perjodu ħuh ma kellux atteġġament normali. Intant hu Hugo Ketkuti qal li l-familja qattaw il-lejl l-isptar Mater Dei fejn kien hemm waqtiet fejn tkellmu ma' Hugo Ketkuti waqt li kien rikoverat. Isaac Ketkuti qal li l-isptar ħuh qallu li qed iħoss uġigħ kbir u li kien qed iħoss li qed imut. L-aħħar kuntatt li l-familja kellha miegħu kienet qabel it-tieni operazzjoni kif wara Hugo Ketkuti ma baqax konxju. Issa, il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-każ tal-qtil ta' Hugo Ketkuti ġiet aġġornata għal 31 ta' Lulju. F'isem iben Hugo Ketkuti, Luke, deru l-avukati Joe Giglio u Sera Mifsud. L-ispettur Trevor Mikallef mexxa il-prosekuzzjoni fil-waqt li għan-nom tal-akkużat der l-avukat difensur provdut mill-għajnuna legali Ismael Bsajla.